U jien għandi kelma waħda biss għalikom. Taqtawx qalbkom. Taqtawx qalbkom. Tħallux lil dan il-gvern jaqtalkom qalbkom. Il-Partit Nazzjonalista ħajkun magħkom. Il-Partit Nazzjonalista huwa tagħkom. Il-Partit Nazzjonalista huwa intom. Taqtawx qalbkom. Aħna il-Partit tal-Indipendenza. Aħna l-Partit tal-Ġustizzja. Aħna l-Partit tal-espressjoni ħilsa u l-pluralizmu. Aħna il-Partit tan-negozji żgħar, tal-ħaddiem biżel, tal-vulnerabbli, tal-edukazzjoni, tal-kunsilli lokali, tat-teknoloġija u s-servizzi finanzjarji. Il-Partit naturali fl-Ewropa u tal-Ewropa. Il-Partit illi ma jużax lil pajjiżna imma jrid jaqdih u jservih. Il-Partit li jeżisti biss biex ikollna soċjetà li importa. Għalhekk maqudin, għalhekk aħna flimkien, għalhekk vuċi waħda, vuċi soda, flimkien għal pajjiżna.